Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg laqa lill-istudenti li matul il-ġurnata iċċelebraw il-gradwazzjoni tagħhom mill-Università ta' Malta. Dan hekk kif komplew il-baskets tradizzjonali fejn spikka il-ferħ ġenwin ta' dawn iż-żgħażagħ li issa lestew il-kors tagħhom. Illum kien imiss il-gradwati mill-Fakultà tal-Edukazzjoni fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista feraħ lil dawn l-istudenti kif ukoll awguralhom għall-futur tagħhom sew jekk ħajkompli bil-studju jew kella ħajjidħlu fid-dinja tax-xogħol. Din is-sena qed jiggradwaw b'kollox 1718 student mill-Università ta' Malta, numru li fi kliem l-Università stess qed ikompli jikkonferma x-xogħol kbir li jsir minn din l-ogħla istituzzjoni edukattiva f'pajjiżna. B'kollox kienu 657 l-irġiel li gradwaw fil-waqt li kien hemm 1057 mara li temmew il-kors li jagħmlu fl-Università ta' Malta.